Palek ma nsirx nispera taf kemm jien inħobbok għaliex dejjem f'qalbi realtà ma nafx temmilniex bħalek qatt ma jiena rajt nispera li inti smajt inti speċjali dejjem ġo moħħi jiena nammetti dak hu reali noqogħdu naħlem li jgħidha dejjem ngħid lil sħabi għandi xi ħaġa jgħidu l-imħabba ħadd ma jħobbali inti kiena kollox hemmhekk nispera li inti temmen kif għandi nħobbok tini talima jena di bżonnok tini jidejk nkompli jinnossok les l-istrila jena l-ommu verita dejjem torox minn ħalqi jiftaħ jidejk għantik jena qalbi mux inġilek li qalbek intati jisma nisu Palek ma nsirx nispera taf kemm jien inħobbok għaliex dejjem f'qalbi realtà ma nafx temmilniex bħalek qatt ma jiena rajt nispera li inti smajt inti speċjalità fl-axħar ta' ġurnata naf li twobni kemm nixtieq li jinveraħ iżomni għax jien inħobbok sara ta' fejn koħommi wiċċek gustoso għalbek inkredibbli bħalek qatt ma jinsib tejfem minni somni f'moħħu kif tqum u wint torqod introt is-salib u r-repeti jismi dejjem hawnhekk jien għalik m'għandekx għalfejn taħseb irridek ġid nimxu flimkien u nżommu jitfid norqod inqum u l-imħabba ħżid xejn jipprovaw lil ngħid is-suna nżommok dejjem nafsek miegħi sakemm